L-Asta tal-Ħamrun serġa' tiftaħ il-bibien tagħha għal pubbliku wara tlestew xogħlijiet estensivi ta' rinnovar li bdew fl-2024 bħala parti minn investiment kontinwu fil-Korp tal-Pulizija sabiex issaħħaħ is-servizz fil-komunità u jitjiebu l-kundizzjonijiet tax-xogħol għall-uffiċjali. Il-proġett b'investiment ta' 660,000 euro wassal għal modernizzazzjoni sħiħa tal-binja biex toffri ambjent aktar modernu funzjonali kemm għal residenti tal-Ħamrun u tal-madwar kif ukoll għal membri tal-Korp tal-Pulizija. Ix-xogħlijiet inkludew toqgħu rinnovar tas-soqfa, il-ftuħ ta' ħitan diviżorji, installazzjoni ta' bibien u twieqi ġodda, kif ukoll sistemi ġodda ta' drenaġġ, ilma u elettriku. Ġew installati wkoll sistemi ta' ventilazzjoni u arja kundizzjonata flimkien ma' madum, suffetti, aperturi u amara ġdida, fuq li sar ukoll xogħol fuq il-faċċata tal-Assa. Il-Ministru għall-Intern, is-Sigurtà u x-xogħol Byron Kamilleri għal il-Korp tal-Pulizija qatt ma kellu preżenza daqshekk b'saħħitha fil-komunità daqs illum, filwaqt li sostna li l-Gvern qed ikompli jinvesti fl-infrastruttura, it-tamir u r-riżorsa umana sabiex il-korp ikompli joffri servizz ta' kwalità. Dan ix-xogħol jingħaqad mal-ħafna xogħlijiet oħra li għamilna sabiex illum f'pajjiżna il-Korp tal-Pulizija għandu l-akbar ammont ta' uffiċini u għasas miftuħa li qatt kellu. Min-naħa tiegħu Kummissarju tal-Pulizija Angelo Cafa qal li l-proġett kien immirat biex jipprovdi spazju tax-xogħol aktar modernu komdu għall-uffiċjali filwaqt li jkompli jtejjeb is-servizzi mogħti lill-komunità. B'ambjent aħjar fejn jaħdmu n-nies tagħna ħajkunu nies iktar motivati, uffiċjali iktar kburin li jiffurmaw parti mill-korp u fl-aħħar minn-nett ħajkun servizz aħjar għall poplu Malti u Awċi. U allura b'dan il-mod il-Korp tal-Pulizija se jibqa' jaħdem sabiex pajjiżna jibqa' jkun fost l-aktar pajjiżi sikuri.